Fellu it-8 anniversarju mit-twaqqif tal-Fondazzjoni Marigold tnediet l-ewwel kampanja tarfien dwar il-qalb fil-waqt li ngħatat magna State of the Art għad-Dipartiment tal-Kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-Isptar Mater Dei e kif ġie spjegat li din il-magna echocardiogram toffri ritratti u viżiv avvanzat tal-qalb, dan fil-waqt li tidentifika wkoll bidliet minimi fl-pumpjar tal-organu fl-ewwel stadji tiegħu. Fl-istess konferenza tkellem fost oħrajn il-kardjologu Robert Xwireb li sostna l-importanza ta' din il-magna u dan l-arfin e kif huwa stmat li kull sena l-attakki tal-qalb joqtlu 1000 persuna f'pajjiżna. Spjega wkoll kif il-magna mogħtija llum setejn biex tipprevjeni u titratta konsegwenzi kardiovaskulari ta' terapija tal-kanċer. Fil-fatt din se tintuża fil-klinika tal-kardjo-onkoloġija li twaffqet riċentament. Preżenti ċ-chairperson u kofundatriċi tal-Fondazzjoni Marigold, Michelle Muscat, enfasizzat l-importanza tal-kampanja tarfien li tnediet. Kampanja sabiex il-poplu ġenerali jitgħallem kif juħsib tiegħu innifsu speċjalment fejn jitlu sintomi ta' problemi tal-qalb. Matul l-aħħar ftit xhur rajna kif il-COVID, kulħadd tiffoka fuq il-COVID u kellna mbagħad rata aktar allarmanti ta' nies li jbatu minn attakki tal-qalb. Għalfejn għax ħafna nies ma bdewx jersu anke l-kura, ma bdewx imorru l-isptar u ċertu affarijiet insejnihom u taru lem.